Grupp ta' madwar 15-il student mill-kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST qegħdin nofstanhar jaqtgħu xahar ta' bosta residenti li qegħdin jgħixu f'dar Papa Franġisku, l-ewwel xelter ta' emerġenza f'Malta. Dar Papa Franġisku f'Birkirkara tiftaħ il-bibien tagħha l-persuni li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom u waqt li titmhom toffrilhom ukoll post fejn jistgħu jinħasslu u sodda fejn imiddu rashom matul il-lejl. Crew ta' One News għatta ftit tal-ħin mal-istudenti tal-MCAST f'dar Papa Franġisku waqt li kienu qegħdin jaqtaw ix-xahar ta' bosta residenti minkejja ċirkostanzi xejn sbieħ li qegħdin fihom. Deru ferħana ħafna bix-xogħol tal-istudenti. One News tkellem ukoll ma' Dylan Joseph Rapinet, student fl-Istitut tas-Servizzi tal-Komunità fl-MCAST li flimkien ma' studenti oħra għata x-xahar ta' bosta residenti li uħud minnhom stqarru li ħadu r-ruħ bid-dera friska li jingħataw. Dar Papa Franġisku u tana esperjenza vera tajjeb tana ċans li naħdmu fuq ħafna tip ta' xahar differenti, eżbel qegħdin nagħtu ġess sabiħ ukoll. Dylan qalilna li minn din l-esperjenza l-istudenti talmu ħafna waqt li oħrajn deru jmiddu jdejhom għax-xogħol fi ħtiġijiet oħrajn illi jkollha bżonn id-dar. Da fl-aħħar mill-ħaġejn il-festi għaw ħafna nies forsi finanzjament ma jifrħux imur jaqtaw xahar, qegħdin niġu nagħmluhom aħna fl-istessin tajjeb għalina, tajjeb għalihom, everybody wins. Wieħed mir-residenti li qegħdin jgħixu fix-xelter wera l-apprezzament tiegħu għal din l-inizjattiva tal-istudenti. Nalla jkunu daw s-servizzi għalina għax ma jkollok x'jiekol, sewwa la jkollok taqta' xagħarek xejn. Dar Papa Franġisku fetħet il-bibien tagħha f'Lulju ta' sentejn ilu bil-għajnuna tal-Karitas flimkien mal-Fondazzjoni Alfred Mizzi. Id-dar magħmra bi 22 sodda titmexxa mill-Karitas bis-sħubija mal-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali u l-Fondazzjoni Alfred Mizzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.